9 xhur wara l-qtil brutali ta' Lassana Cisse Souleymane, il-Katavru tiegħu ġie rilaxxat għad-Difna. Dan sabiex ikun jista' jintbagħat lejn il-Kosta l-Avorju sabiex jingħata l-aħħar tislima. Il-Pulizija qalet li ċ-ċertifikat tal-mewt tiegħu ġie ffirmat u għaldaqstant il-Katavru tiegħu se jkun jista' jinbagħat lura fil-ġimgħat li ġejjin. Souleymane ta' 42 sena inqatel fis-6 ta' April li għadda b'tir ta' arma tan-nar li ġie sparat minn ġo karozza fi triq il-ġebel f'Birżebbuġa waqt li kien jgħid miexi għall-affarijiet tiegħu lejn ċentru tal-immigranti f'Ħalfar. Kien għall-ħabta tal-11 ta' filgħaxija li l-Pulizija ġew informati bi preżenza ta' raġel mixħud fl-art. Żewġ SULDATI, Francesco Fenek ta' 21 sena minn Witilajn u Loren Xikluna ta' 22 sena minn Raħal Ġdid ġew akkużati bil-qtil tiegħu, f'dak li hu meqjus bħala l-ewwel qtil b'motivazzjoni razzjali. Huma ġew akkużati wkoll b'attentat ta' qtil ieħor fuq żewġ tirġiel oħra, Ibrahim Bah u Mohammed Jallow, f'inċident separat ta' Hittendran. Membru mill-komunità tal-Kosta tal-Avorju qal li kienu qegħdin jisibuha ta' sfida għalihom sabiex jiġbru flus bis-sejjed sabiex ikunu jistgħu jibagħtu il-Katavru tal-vittma lejn pajjiżu. Fid-dawl ta' dan, il-Knisja daħlet għal parti mill-ispejjeż biex il-Katavru ta' Souleymane jintbagħat lura lejn pajjiżu biex ikun jista' jingħata l-aħħar tislima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.